Din Marisa. Dan it-tifel tagħha Aiden. Aiden kellu sena 10 xhur meta ġi għalunna li għandu tumor. Meta tkun skoprejt li t-tifel għandu tumor inti għalik taħseb li d-dinja spiċċat. Aiden jistaqsija kemm tħobbu. Ta' kull jom xin jgħidli, inti kemm tħobbni mamma, ngħidlu ħafna, anka jien ta' nħobbok ħafna. 50 jiem kellhom jitilgħu b'Aiden l-Ingilterra. Aiden għadda minn 13 l-operazzjoni. Aiden fiq mill-kanċer. Ix-xewqa tiegħi jew li Aiden jibqa' mfejja u jibda jimxi issa l-importanti u jibqa' mfejja għal ħajtu u jkompli ħajja normali kif nixtiequ. Tamur l-iskola, nara l-tfal jiġru. U tiegħi raħmix ġej, irti somma xoħati u zomma l-ħajt. Dik narattini ġew. Ix-xewqa tas-sena l-oħra kienet li Aiden jimxi u x'ġara. Aiden beda jimxi. U Aiden beda jimxi, sinjuri. Għawnu biħed magħna. Aiden, bis-saħħa tagħkom, bis-saħħa tal-kura. Aiden, inti kif inti? Bħalma int għejnt li l-Aiden jimxi, hekk qed tfal-oħra jimxu l-qudiem. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna minn Aiden.